Ma kontx Ludija u l-familja li tħallat magħha għalkemm kienet minn Iżrael, kienet migranta fl-art ta' Moab, wieħed mill-pajjiżi ġirien. Id-disgrazzja laqtet waħda u sew lil din il-familja għax f'temp ta' ftit snin miet żewġi Maħlon, ħuh ieħor u anki missierhom. Baqgħet biss Naomi, om żewġi, u aħna iż-żewġ nisa ta' wlieda. Ejd li ftit f'qagħda bħal din jibqalek skop għal xi xtejx. L-uniku faraġġ tal-povra Naomi, armla minn żewġa u minn wlieda tnejn, fard barranija, konna aħna. Biex taqgħad, anqas ulied ma kien laħaq kellna, u allura it-twajba Naomi għamlet f'moħħha li terġa' lura fard twelida. Waqt li lilna ħeġġitna nfittxu f'pajjiżna stess xi ħadd ieħor biex niżżewġuh u nibnu familja mill-ġdid. Imma l-imħabba u r-rispett li rajt minn din il-familja ma ħallewniex nitlaq lil Naomi weħida. Bqajt determinata li nibqa' m'om żewġi u mmur ngħix magħha f'Betlem. Iva, sewwa smajtu, Betlem fejn twieled il-Messija. U ħadd isimgħu iżjed. Hemmhekk sibt grazzja f'għajnejn raġel twajjeb jismu Boaz li laqani, għenni u ħadni b'martu. U hekk jien, mara barranija u issa refuġjata fl-art ta' Iżrael, sirt il-bużnanna tas-Sultan David li min-nisel tiegħu kellu jitwieled il-feddej imwiet. Morru fitxu ismi fl-arblu tar-razza tiegħu.